Meta f'Ġunju 2008 Joseph Muscat inħatar mexxej tal-Partit Laburista kien qal li rrid li taħt it-tmexxija tiegħu ma jkunx hemm rapport tat-telfa ieħor u sallhom hekk kien. Artiklu li der fil-Gazzetta kulħadd tifakkar kif l-ewwel elezzjoni li l-Partit Laburista kontesta b'Joseph Muscat imexxi kienet dik tal-Parlament Ewropew fl-2009 fejn il-Partit Laburista kiseb 54% tal-voti kontra l-40% tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess sena kien hemm l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali bir-riżultat ikun prattikament l-istess, 54% għall-Partit Laburista u 44% għall-Partit Nazzjonalista. Fl-2012 reġa' kien hemm l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Partit Laburista kiseb 55% tal-voti kontra il-41% tal-Partit Nazzjonalista. Kien hemm imbagħad l-elezzjoni ġenerali tal-2013, elezzjoni li ntemmet bl-ikbar distakk mill-indipendenza l-hawn. Il-Partit Laburista kiseb 54.8% tal-voti kontra 43.3% tal-Partit Nazzjonalista. Ma dik l-elezzjoni kien hemm ukoll l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fejn il-Partit Laburista kiseb 56.6% u l-Partit Nazzjonalista 42.3%. Wara dan il-Partit Nazzjonalista kellu wkoll tmexxija ġdida, Simon Busuttil. Iżda fl-2014 Joseph Muscat ikkampanja u fihem li anke fil-Parlament Ewropew il-Partit Laburista kellu jibqa' jingħata l-fiduċja. Dan wassal għal rebħa ta' 53.4% għall-Partit Laburista u 40% għall-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Riżultat simili l-Partit Laburista kisbu fl-2015 fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, għalkemm il-Partit Nazzjonalista żied xi ftit fil-voti. U issa kien hemm konferma mingħajr ebda dubju li Joseph Muscat bena moviment sod u konsistenti madwar il-Partit Laburista. Għal darb'oħra riżultat kien ta' 55% għall-Partit Laburista u 43% għall-Partit Nazzjonalista. Kisbiet li jidhru faċli għall-Partit Laburista. Iżda għal żmien twil Joseph Muscat sostna li l-Partit Laburista kien l-underdog u din ma kienx dikjerazzjoni li ġiet minn imkien. Iżda quddiem dan kollu Joseph Muscat wieġeb baqda u pjana l-pajjiż. Pjan li l-poplu apprezza u għażlu għal darba wara l-oħra biex iwasslu għall aqwa żmien ta' pajjiżna.